Illum qed jiġi ċelebrat Jum l-Ewropa, il-jum li fih Malta tingħaqad mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej sabiex titfakkar din iċ-ċelebrazzjoni annwali ta' paċi u għaqda fil-kontinent. Pallum 71 sena fl-1950 ġiet iffirmata d-dikjarazzjoni bejn Franza u dik li kienet il-Ġermanja tal-Punent sabiex il-produzzjoni tal-faħam u l-azzar issir taħt awtorità komuni. Tejjim imsawwar fuq l-ideoloġija ta' Robert Schuman li dak iż-żmien kien il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Franċiż fejn stabbilixxa l-ħsieb tiegħu għal forma ġdida ta' kooperazzjoni politika għall-Ewropa. Il-viżjoni tiegħu kienet li tinħoloq istituzzjoni Ewropea u hekk ġara. Dan hekk kif il-proposta ta' Schuman hi meqjusa bħala l-bidu ta' dik li llum hi l-Unjoni Ewropea. Il-miri tal-Unjoni Ewropea dejjem kienu li tippromovi l-paċi, l-inklużjoni, it-tolleranza, is-solidarjetà u ġustizzja mingħajr frontier interni. Intant kien fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 meta Malta saret stat membru tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Edi Fenekadami tsejjaħ elezzjoni ġenerali li stiġillat ix-xewqa tal-poplu u waslet għall-iffirmar ta' trattat tal-adezzjoni s-sena wara l-kapitali Griega Ateni. Pass li wassal biex illum Malta ilha 17 sena membru tal-Unjoni Ewropea. Kull sena eluf ta' nies jieħdu sehem fi żjarat, dibattiti, kunċerti u avvenimenti oħra biex ifakru l-jum, iżda minħabba l-kriżi tal-COVID-19, l-Unjoni Ewropea din is-sena stiednet liċ-ċittadini Ewropej u d-dinja kollha sabiex jiskopru jiċċelebraw dan il-jum b'mod sikur u b'mod virtwali.